Waqt attività taħt it-tenda fis-Siġġiewi, il-mexej Laburista żvela kif fiż-Żurrieq, f'Ħalluqa fil-Marsa u f'Marsa Xlok li huma magħrufa li jħadnu maġġoranzi Laburisti kien hemm il-possibilità li ma jsirux l-elezzjonijiet fl-10 ta' Marzu kieku l-Partit Laburista ma ppreżentax biżżejjed kandidati. U dan wara li l-Partit Nazzjonalista ppreżenta minoranza ta' kandidati biex ma ssirx elezzjoni f'dawn l-4 lokalitajiet, kif kien ġara fiż-Żejtun u l-Marsa fl-2005. Dan għax jekk f'elezzjoni tal-Kunsilli Lokali jkun hemm kandidati eżattas kemm ikunu jridu jiġu eletti, dik l-elezzjoni ma ssirx u ma tingħax fir-riżultati finali. Bħal eżempju, fiż-Żurrieq jiġu eletti 11 il-kunsillier u l-Partit Nazzjonalista normalment itella 4 kunsilliera. B'hekk għall-elezzjoni tal-10 ta' Marzu, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta minimu ta' 4 kandidati, filwaqt li l-Partit Laburista ippreżenta 8 kandidati. Li kieku l-Partit Laburista ppreżenta 7 kandidati u mhux 8, u b'hekk it-total ta' kandidati miż-żewġ partiti kien ikun ta' 11, kemm hemm kunsillier eletti, f'din il-lokalità li storikament għandha maġġoranza Laburista ma kienitx issir elezzjoni. U r-riżultat ma kienx jgħod fir-riżultat finali tal-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu. L-istess storja qed tiġri fit-3 lokalitajiet l-oħra. Joseph Muscat saħaq li dan kollu qed isir biex ir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li diġà qed ixaqleb favur il-Partit Nazzjonalista wara x-xogħljument tal-Kunsill Lokali ta' Sliema ikompli jxaqleb favur il-Partit Nazzjonalista. Ma takomx u ma rispettakomx kif suppost. U hemm bżonn li intom daqs ħaddieħor, anzi aktar minn ħaddieħor, fl-10 ta' Marzu li ġej toħorġu tivvutaw biħġarkom lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Fejn ħaddieħor donnu qed jibża jitkellem fuq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-moviment li qed jibni l-Partit Laburista għandu proposti konkreti f'manifest elettorali li jippreżenta idea ġdida ta' Kunsilli Lokali. U bir-raġun issa nistaqsi fejn huma l-proposti ta' Gonzi PN? Għas-sissa ma rajna l-ebda proposta minnaħa ta' Gonzi PN għal kunsilli lokali. F'mument fejn l-attenzjoni għandha tkun dwar l-ekonomija ta' pajjiżna anke wara li l-Aġenzija ta' Kreditu Moody's reġgħet naqset biskaluna oħra l-ekonomija ta' pajjiżna, Lawrence Gonzi jinsab aljenat bi kwistjonijiet interni tal-partit tiegħu. Prim Ministru li medi li jagħmel tiġrija miegħu innifsu. Issa nafu biċ-ċert. U l-problema meta tellaq waħdek hija li ma tkunx taf jekk ġejtx l-ewwel jew ġejtx l-aħħar. Fid-dawl ta' dawn iċ-ċirkostanzi Joseph Muscat jisħaq li hemm bżonn li pajjiżna jibda jbiddel ir-rotta l-ewwel fuq livell lokali. Li nieħdu l-okkażjoni biex nibdew nbiddlu aktar ir-rotta fuq livell lokali. Biex jagħmel dan, il-moviment għandu bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. 10 ta' Marzu li ġej huwa pass ieħor, il-pass ta' qabel l-aħħar sa meta naslu għal mument tal-prova. Imma dan il-pass ta' qabel tal-aħħar li huwa pass diffiċilissimu, pass fejn il-miżieni xaqleb bil-kbir kontrina, għandna bżonn l-għajnuna ta' kulħadd.